F'sena li l-iskejjel kellhom jalqu għal ftit il-bibien minħabba l-pandemija, bosta professjonisti wettqu ħidma intensiva kontra l-bullying fost it-tfal. Ċifri juri li fis-sena skolastika li għaddiet is-servizz ta' kontra l-ibbuljar trattat 366 każ ta' bullying fl-iskejjel ta' Malta u Għawdex. Din il-ħidma rat ukoll 1188 intervent minn professjonisti ma' studenti individwali dwar bullying, filwaqt li kien hemm 80 intervent ma' klassijiet. 128 intervent sar mal-ġenituri jew kustodji ta' tfal. Dan kollu ħareġ propju f'konferenza bit-tema vjaġġ biex insolvu d-differenza ta' bejnietna ninvesti fit-tfal, fejn ġiet diskussa s-sistema ta' ġustizzja ristorattiva fl-iskejjel ta' pajjiżna. Din il-konferenza organizzata mill-Fondazzjoni għal-ġid tas-Soċjetà ġabret flimkien bosta edukaturi, akademiċi, professjonisti psikosoċjali u organizzazzjonijiet oħra. F'kumment il-President Emeritu Mary Louise Colejro Prega li tmexxi il-Fondazzjoni spjegat kif il-proġett ta' sistema ristorattiva setejn biex fost il-ġenerazzjonijiet żgħar ikun hemm rispett u mhux mibeda, ħaġa li tista' twassal biex jonqsu il-każijiet ta' bullying. Mejn investu fit-tfal biex inrawmuhom fil-valuri ta' rispett lejn xulxin, ta' dialogu bejniethom u tal-arfin ta' empatija għal xulxin. Bittama li aħna allura jekk investu fit-tfal, is-soċjetà ta' għada se tkun soċjetà aktar armonjuża. Soċjetà fejn aktar tista' tiddialoga u tisma' lil xulxin. Intant mit-tnedija tal-proġett ta' ġustizzja ristorattiva f'Diċembru li għadda saru numru ta' attivitajiet ma' tfal fejn tqajmu diskussjonijiet dwar l-effettività tal-kastig flimkien mal-importanza tal-maħfra. Dan il-proġett qed jara l-għajnuna ta' professur f'Università Amerikana li spjegat kif studju wara studju juri li l-ġustizzja ristorattiva fl-iskejjel u l-qrati jipproduċu riżultati pożittivi. Fil-fatt tfal involuti fi programmi simili f'pajjiżi oħra iwrew inqas tendenza lejn il-vjolenza. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis li t-tnejn tennew kif proġett bħal dan se jgħinsa biex tinbidel il-mentalità fost it-tfal tagħna għal soċjetà aktar inklusiva u empatetika.